Місто їжі, joħodni f'dar bil-fer żgur qalbi imbagħad immi l-umilta nagħtih qima u hemmhekk nistqar Alla kemm int kbir u ruħi tfur lejk u lejk u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm int kbir u ruħi tfur lejk u lejk u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir u ruħi tfur lejk u lejk u ruħi tfur lejk Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir u ruħi tfur Alla Salvatur kemm inti kbir, kemm inti kbir. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. ليك Alla Salvatur kemm inti kbir, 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 kemm inti kbir u lejk. Light of the world, you step down into darkness, opened my eyes, let me see beauty that made this heart adore you, hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you, my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, also highly exalted, glorious in heaven above. Humble you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you, my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I
never know how much it costs to see my sin upon the cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you, my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you, my God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you, my God. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you, my God. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Merħba lil kulħadd mill-ġdid fid-dar ta' Alla biex ngħixu l-esperjenza tal-laqgħa tagħna mal-mulej u tal-laqgħa tagħna flimkien. Il-mulej qiegħed f'nofsna u waqaf f'nofshom. Hekk sejdilna l-Vanġelu tal-lum. Biex nitħejjew tajjeb ħalli nagħmlu esperjenza vera tal-preżenza ta' Alla, tal-preżenza ta' Ġesu ħaj f'nofsna, f'nofs din il-komunità, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ejjew nfaħruh il-koll flimkien billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru din l-Ewkaristija għall-erwieħ tal-familja Borġ. Nitolbu. U Alla, jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żgħożija mġedda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdejt bil-grazzja tal-adozzjoni. Hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qal lill-poplu: Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirijietna glorifika l-qaddej tiegħu Ġesu, li intom ittradejtuh u ċħadtuh quddiem Pilatu għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu. Intom ċħadtu l-qaddis u l-ġust, tlabtu l-ħelsien ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Issa ħuti, jiena naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li hu kien ħabbar sa minn qabel fom il-profeti, jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela u erġgħu lura minn dnubietkom biex inħafrulkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Tkun imbierek mulej għal dejjem, ikun imbierek nisem għad-istiem. Alla kbir mulej tal-alloli, sultan qawwi, tkun imbierek mulej, tkun imbierek mulej, tkun imbierek mulej għal-dejjem, ikun imbierek nisem għad-istiem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidimux, imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu il-Ġust. U hu iħallas għal dnubietna, mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. U b'dan nafu li narfu l-Ġesu jekk inżommu il-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jiena nafu u ma jżommx il-kmandamenti tiegħu hu giddieb u l-verità mhijiex fih. Iżda kull min iżomm il-kelma tiegħu fihem tassew l-imħabba ta' fil-milja tagħha. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodda ħajr lill-Alla, jġobkom inqumu bil-wieqfa. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. Mulej Ġesu, fissrinna l-Iskrittura, ħeġġilna qalbna intu tkellimna. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah.
Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Il-mulej ma'kom. Mijak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, iż-żewġ dixxiepli li reġgħu lura Ġerusalemm minn Emmaus kienu qegħdin itarfu lil 11 u lil dawk li kienu magħhom xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Huma twerwru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantasma. Iżda hu qalilhom għaliex tħawwadtu, għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom. Araw idejja u riġlejja jiena hu. Missuni u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U għaw jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma fil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba qalilhom għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u hu ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom, meta kont għaddi magħkom għedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom hekk kien miktub li l-Messija jbagħti u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema l-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Hekk mela blajnuna tal-erġajna ġbarna il-koll flimkien bħala komunità li temmen. U għaliex importanti li nġabru flimkien. Għax fejn hemm tnejn jew tlieta miġburin f'ismi, hemmhekk kien qiegħed f'nofshom. Aħna nistgħu nħossu l-preżenza ħajja ta' Ġesu. U ma tibqax biss xi ħaġa tal-moħħ. Ma tibqax biss xi ħaġa li rridu niftakru bħal meta tkun id-dar quddiem screen u trid tiftakar illi dik il-quddiesa, illi dik il-lezzja divina, li dik il-konferenza li qed issir. Ej xi ħaġa li qiegħda ssir fuq Ġesu fuq Alla. Allura xi ħaġa iktar tal-moħħ tiftakar. Milli esperjenza sħiħa tal-persuna. Bħal meta qomt filgħodu il-biest ħrixt mid-dar u mort f'post fejn jiltaqa' kulħadd, fejn jiltaqgħu flimkien biex inkunu nistgħu mhux biss niltaqgħu ma' xulxejn, mhux biss inkunu għal quddiesa fil-preżenza, le, hija ftit wisq. Imma biex aħna nagħmlu esperjenza ta' Ġesu ħaj, Ġesu irxuxtat. Il-Vanġelu tal-lum ikellimna minn dawn it-tnejn hekk jibda l-Vanġelu. Minn dawn it-tnejn illi minn Ġerusalemm l-ewwel marru lejn Emmaus, tbedu mid-dar ta' Alla, Ġerusalemm, il-belt, il-qaddisa, tbedu mill-oriġini tagħhom il-lowt. Il-lowt jemmnu illi kull ludi, kull bniedem li jemmen fir-reliġjon Ġudajka għandu l-oriġini tiegħu, għandu l-bidu tiegħu fil-belt ta' Ġerusalemm. Kif aħna nemmnu kull wieħed u kull waħda minna li għandna l-bidu tagħna, l-oriġini tagħna fil-mħabba ta' Alla. U allura rid tmur Ġerusalemm għallu tfisser tmur terġa' tmur għall-oriġini tiegħek, terġa' tmur għall-bidu tiegħek. U li titbiegħed minn Ġerusalemm ifisser illi tinsa l-identità tiegħek, tinsa int min int. U dan hu ftit jew wisq li jiġri lilna. Aħna wkoll minn Emmaus serġajna lura lejn Ġerusalemm. Aħna wkoll xi ftit jew wisq
erġajna nġbarna f'din id-dar li hija simbolu sinjal tal-qalb mimlija mħabba ta' Alla li tatina l-enerġija, tatina l-eżistenza, tatina l-ħajja. U għalhekk propju meta jkunu flimkien, Ġesu jieqaf f'nofshom, mhux jidher, ma nistennewx jidher lil Ġesu. Il-Vanġelu qatt ma jitkellem minn dera, qatt. Il-Vanġelu jitkellem minn jarfuh jew ikun hemm u jindunaw bih. Ikun hemm, Ġesu qiegħed hawn, il-biċċa tax-xogħol tagħna li issa rridu nindunaw bih. Mhux se jidher u jisparixxi, qatt ma jitkellem hekk il-Vanġelu. Hija l-idea żbaljata ta' moħħna kif u x'hekk nimmaġinaw il-ġrajiet ta' wara l-qawmien mill-imwiet. Ngħidulhom dejriet fil-fatt. Mod żbaljat. U allura fil-Vanġelu tal-lum għandna d-dixxipli ta' Emmaus li imorru lura lejn Ġerusalem, imorru lura lejn l-oriġni tal-identità tagħhom. U x'jagħmlu hemmhekk? Jitkellmu ma' sħabhom fuq dak li ġralhom mat-triq. Għarrafnieh fil-qsim tal-ħobs. Kellna esperjenza tiegħu. Imxejna biċċa triq miegħu, spjegalna l-Iskrittura. U x'jiġri? Il-Vanġelu jgħidilna li anki l-oħrajn, anki il-11 u d-dixxipli l-oħra li kienu Ġerusalem, x'għamlu? Huma wkoll bdew jirrakkuntawlhom l-esperjenza tagħhom tal-irxoxt. Bdew jgħidulhom li deru wkoll ġo nofshom, jew li kienu wkoll f'nofshom. U x'ġara? Waqt li qed jitkellmu flimkien, kif kienu għadhom jitkellmu. Kull darba li aħna niltaqgħu u naqsmu flimkien, nixxerjaw flimkien. Il-ħidma ta' Alla fil-ħajja tagħna, il-ħidma ta' Alla fl-esperjenza tal-istorja tagħna, dak il-ħin Ġesu ikun preżenti. Din mhix fantasija ta' din hija esperjenza illi l-kol kemm aħna nistgħu nagħmlu. Ħaniprofa nfakkarkom ftit, għax xi ftit jew wisq esperjenza bħal din il-kol kemm aħna għamilnija. Min imur il-gruppi tal-Iskrittura, pereżempju min jiġi l-komunità hawnhekk, jaf li hemm it-tieni laqa, ngħidu l-laqa tal-kondiviżjoni, tax-sharing, tar-riżonanza. Li inti prova tirrakkonta ftit kif dik il-kelma messitek iltaqet miegħek matul il-ġimgħa li għaddiet. Minn meta smajta l-ġimgħa ta' qabel. Għiduli intom, meta ikun hemm sinċerità, meta jkun hemm verità f'dak li aħna ngħidu, nagħmlux esperjenza vera tal-preżenza ta' Ġesu. Għiduli intom dik il-kelma ta' Ġesu, il-paċi magħkom, is-sliema għalikom jekk tkunx hemm, tkunx preżenti. Hijiex ta' veru jew inkellix sempliċement fantasija. Għiduli intom meta tgħaddi minn esperjenza kultant jibsa u tiltaqa' ma' xi ħadd u tipprova titkellem miegħu u tgħidlu isma' imma jiena rajt lejt Alla fl-istorja tiegħi u tibda tgħidlu u jibda jgħidlek ukoll. Dak il-ħin. Forsi dak il-ħin stess ma nkunux konxi ta' x'inhu jiġri imma wara. X'esperjenza profonda nagħmlu. X'esperjenza qawwija nagħmlu. Ma nkunux sempliċement nagħmlu kondiviżjoni tal-emozzjonijiet tagħna. Ma nkunux sempliċement nagħmlu kondiviżjoni sharing ta' xi ġralna. Imma nkunu qegħdin nixxerjaw xi ħaġa iktar profonda. Il-ħidma ta' Ġesu ħaj, il-ħidma ta' Alla fl-istorja ta' ħajtek, il-ħidma ta' Alla fl-istorja tal-persuna li hemm quddiemek. Għiduli intom jekk xi darba wara għamilniex din l-esperjenza. U għiduli intom jekk ukoll aħna ngħixux is-sliem, il-paċi. Hija esperjenza li tmur lilien minn dik li ngħidula l-empatija. Hija esperjenza li tmur lilien minn dik li ngħidula komunikazzjoni emotiva jew affettiva. Nikkomunikaw l-emozzjonijiet tagħna u nħossuna sew. Tmur lilien, wisq lilien. Hija esperjenza spiritwali, esperjenza tal-preżenza ta' Ġesu ħaj fil-komunità fejn hemm tnejn jew tlieta. Il-Vanġelu ta' San Mattew jgħidilna f'sinfonija. Aħna traduċejnija miġburejn. Le, miġburejn fismi. Ġesu jgħid fejn hemm tnejn jew tlieta f'sinfonija miegħi. Il-kelma sinfonija. F'sinfon hemm jien qiegħed f'nofsu. U Ġesu qiegħed hawn f'nofsna dalgħodu.
Jietaw mhux bħala fantasma. Mhux bħala fantasma. Għaliex San-Luqa jagħmel enfasi li Ġesu mhux preżenti bħala fantasma. Għax il-Lowt u l-Griegi kienu jemmnu li l-bniedem għalkemm imut imma r-ruħ tiegħu tmur fix-xeol, tmur fl-art tal-imwiet. Ir-ruħ tiegħu tibqa' ddowr. U il-Griegi diġà kienu jemmnu qabel Ġesu illi r-ruħ hija immortali ma tmutx. Platon jgħidilna filosfu kbir Grek jgħidilna li r-ruħ hija maqfula ġo ġisem. Hija maqfula ġo ġisem. Sokrate kien qatel lilu nnifsu ħal velenu għaliex? Għax qal hekk biss nista' nkun ħieles, ir-ruħ tiegħi, l-ispirtu tiegħi jista' jkun ħieles u ma jibqax maqful fil-ħabs ta' dan il-ġisem. Jiġifieri l-idea ta' Ġesu li jirxoxta, l-idea ta' Ġesu li jieħu ġisem illi mhux bħal ġisem li kellu qabel, imma ġisem spiritwali. Il-ġisem tal-irxuxtat hija idea għal kollox il-barra mill-ħsieb u mill-idijat ta' żmien u ta' żmien Ġesu. Hija għal kollox ġdida din l-idea. Mhix xi ħaġa li kienet diġà fil-mentalità tan-nies ta' żmienu. U Ġesu allura lid-dixxiepli u lilna dalgħodu jurina illi mhux fantasma. Mhux fantasma. L-idea li ġisem li miet u ruħ li tibqa' ħajja. Imbagħad din ir-ruħ b'xi mod tista' titfaċċa x'imkien. L-idea tal-fantasma hija idea Griega tal-Griegi li mbagħad adottaw wkoll il-Lowt. Hija idea li aħna kultant għadna nkaxkruha. Kultant għadna nkaxkruha l-idea tal-fantasma. Imma Ġesu fil-Vanġel jagħmilha b'mod ċar. Le m'iniex fantasma. Il-preżenza tiegħi ta' veru. U dawk l-eżempji missuli jdejja, missuli riġlejja. Il-fatt li jikol il-ħuta u ma kollha prova u ma kollha Ġesu li qiegħed jipprova jurina illi mhux fantasma. Imma Ġesu huwa ħaj, huwa ħaj realment. Huwa ħaj b'ġisem spiritwali. Noqogħdu attenti biex ma ngerfxux meta nitkellmu fuq il-qawmien, ir-rianimazzjoni tal-ġisem, tal-ġisem mejjed mal-ġisem irxuxtat, mal-ġisem glorjuż. Rianimazzjoni tal-ġisem mejjed dak li ġralu Lażru kien mejjed u Ġesu jerġa' jqajmu. Imma l-qawmien mill-imwiet mhux hekk. Il-qawmien mill-imwiet mhux nerġgħu nieħdu l-istess ġisem li aħna għandna jew li aħna kellna qabel ma mmotu. Il-qawmien mill-imwiet meta aħna nieħdu l-ġisem glorjuż, meta aħna nieħdu ġisem spiritwali, meta aħna nieħdu ġisem wis iktar fil-milja tiegħu, wis iktar perfett minn dak li aħna bħalissa inġorru, minn dak li aħna bħalissa għandna. U x'jagħmel Ġesu? Ġesu jgħidilhom mhux biss biex jiekol u mhux biss biex imissulu jdejħu riġlejh, imma fuq kollox Ġesu jgħidilhom biex issa ixandru il-maħfra tad-nubiet, ixandru l-aħbar it-tajba għall-maħfra tad-nubiet. U din hija esperjenza li aħna l-koll għandna bżonn nagħmlu. B'mod speċjali f'dan iż-żmien li qegħdin ngħixu. F'dan iż-żmien li mhux tant faċli li qegħdin ngħixu, żmien tal-maħfra taħtijietna. Għaliex? Meta l-bniedem jgħix fi żmien ta' stress, bħal din is-sitwazzjoni tal-pandemija li għaddejjin minnha. U li rridu noqogħdu attenti għax ma ħriġniex minnha għadna. U allura hemm bżonn li nkunu verament attenti għalina nfusna u għal xulxin. Meta bniedem jgħaddi minn żmien ta' stress, jibda jinduna bid-difetti tiegħu, bid-djufijiet tiegħu. Jekk aħna sinċiri tassew, nibdew nindunaw bil-fraġilità tagħna. Kemm aħna xejn. Kemm nimlew rasna li aħna nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet jew li nsolvu ħafna problemi, imma fil-fatt mhux veru. U meta inti tiltaqa' mal-limiti tiegħek, meta tiltaqa' max-xejn tiegħek, xi jiġrilek?
ħafna drabi tispiċċa jiġrilek li tħossok ħati, li tħossok m'intix kapaċi, li tħoss li trid tagħmel imma ma tistax. Nagħmlu esperjenza kbira ta' nuqqas ta' stima tagħna nfusna. Jekk aħna nkunu veru, jekk nkunu reali, għax nistgħu naħarbu minn dan kollu, nibbajpassjawh qisu mu jiġri xejn. Hija l-aljenazzjoni l-kbira li hija wisq possibbli fi żmien li qegħdin ngħixu u x'hekk. Hija wisq possibbli l-aljenazzjoni l-kbira li noħorġu minna nfusna u ma nagħtux każ ta' xalmitna fuqna nfusna sitwazzjoni bħal dejn ta' sentejn nitħabtu ma' mikrobu. Sentejn nitħabtu ma' dan il-virus. U allura għandna bżonna l-esperjenza tal-maħfra taħtijietna. Fi kliem ieħor għandna bżonna l-esperjenza illi xi ħadd jgħidilna li aħna ta' min iħobbna. Din hija l-maħfra tal-ħtijiet. Inta min iħobbok. Kull wieħed u kull waħda minna għandu dinjità. Kull wieħed u kull waħda minna għandu valur fl-għajnejn ta' Alla. Int ta' min iħobbok. Kull persuna hi ta' min iħobba. Din l-esperjenza tal-maħfra. Anki jekk żbaljajt, ma ninsewx li hawnhekk id-dixxiepli miġburin flimkien wara l-passjoni, wara l-mewt ta' Ġesu. Miġburin flimkien wara li għamlu esperjenza terribli fi żminijiet f'dak iż-żmien meta Ġesu kien qiegħed ibati. Wieħed bijew liħor ċaħdu u l-oħrajn ħarbu. U Ġesu jitfaċċa f'nofshom u jgħidilhom is-sliem għalikom. Interessanti l-ewwel approach ta' Ġesu, l-ewwel reazzjoni ta' Ġesu fil-Vanġelu. Mhux fejn kontu meta jien kont fuq is-salib. Fejn marret il-ħbiberija tagħna? Fejn mar dak li jien għamilt għalikom? Dan kollu ma jeżistejx għal Ġesu. Ma jeżistejx. Teżisti biss ix-xewqa kbira li kellu, li dawk li kellu qudiemu u allura anki aħna nagħmlu esperjenza awtentika ta' xi ġifieri Alla iħobbni b'xejn. Ġesu iħobbni tassew. U dan kollu, flimkien mal-Ewkaristija ma ninsewx kif beda l-Vanġelu tal-lum, kif għarfuh fil-qsim tal-ħobs, kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Din l-esperjenza ħaddixxiepli, dan li qed nagħmlu aħna, għandu skop wieħed, illi kull ma jmur bil-persuna sħiħa tagħna mhux bil-moħħ biss. Aħna spiss nippruvaw nifhmu lil Alla bil-moħħ biss, żbaljati. Żbaljati. Ma tistax tagħmel esperjenza ta' Ġesu. Jekk tagħmel ħejn tistudja biex tgħid tara ħanara bil-loġika ta' moħħi, bir-raġuni ta' moħħi nasalx biex nifhem minnu Ġesu. M'għandekx ċans li tifhem minnu Ġesu. M'għandekx ċans li tinduna Ġesu hux ħaj jew le. M'għandekx ċans għaliex. Għax l-esperjenza tal-fidi mhix xi ħaġa tal-moħħ biss. Imma xi ħaġa tal-qalb. U fuq kollox hi xi ħaġa tal-emejl. Mejnu dak li l-iktar jista' jgħid u jagħmel esperjenza tas-sew awtentika tal-qawmin ta' Ġesu. Minnu dak? Minnu dak? Tafu minnu? Min dak li jaħseb f'moħħu li jemmen f'moħħu, dak li jħoss f'qalbu, jgħixu mhux darba kultant, imma kontinwament. Kejf? F'imħabba fotja sħiħa lil ħutu. Imħabba kontinwa, ġenerożità kontinwa lil ħutu. B'dan il-mod aħna nagħmlu esperjenza vera ta' Kristu il-bija għal xejn, il-moħħ waħdu mhux se jasal. Aħna maħniex moħħ biss. Il-pandemija għalmitna li maħniex moħħ biss, maħniex xjenza biss. Il-qalb waħda mhux se tasal, l-emozzjonijiet waħedhom mhux se jaslu, u l-emejl waħdu mhux se jasal, imma daw tlieta flimkien. Il-Kristjan illi jgħix lotja tiegħu innifsu, illi jgħix b'ġenerożità ħajtu kollha kemm hi, huwa dak l-iktar wieħed li jkun qrib li jagħmel esperjenza ta' Ġesu irxuxtat. U din l-esperjenza ma tagħmilix waħdek quddiem l-iskrin, ma tagħmilix waħdek quddiem it-television. Inti tagħmilha f'komunità. F'komunità li inti mhux biss tiltaqa' fija biex tħossok parti minn, imma f'komunità
li inti tipprova tgħin, tipprova taqdi, tipprova tħobb. Minn flok l-istqarrija tal-fidi tagħna, illum ser nerġgħu nġeddu l-wediet tal-Magħmudija, il-wediet li suppost ġeddidna fil-velja tal-Għid. Il-wediet li għalkemm għamluhom il-ġenituri tagħna tant snin ilu, ejjew nagħmluhom tagħna, kull wieħed u kull waħda minna nsiru proprjetarji aħna ta' dak li aħna ngħidu. Eżis, ejjew imqanqlejn mill-fidi tagħna, inġeddu l-wediet tal-Magħmudija tagħna. Niċħdu l-dnub u nistqarru l-fidi f'Ġesu Kristu li l-fidi tal-Knisja li minna aħna nagħmlu parti. Tiċħdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla, iva niċħad. Tiċħdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom, Iva niċħad. Tiċħdu l-xitan li anqalu jħajjar għad-dnub, Iva niċħad. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni bata u mietu difnuh, qam minn bejn l-imwiet u qiegħed fil-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra ta' tnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. Din hija l-fidi tagħna. Din hija l-fidi li fiha aħna niftaħru, li ngħixu, nistqarru u nemnu. Issa jiena ngħaddi minn ġenofskom fil-waqt li nroxx l-ilma tal-Magħmudija, ilma imħallat bin-nart, bil-fwieħa tan-nart. Jekk tiftakru fil-ġimgħa ta' qabel il-ġimgħa l-kbira kien hemm mara li l-Ġesu dil-kitlu riġlejh bin-nar tifuh u jgħid il-Vanġelu id-dar imtliet bir-riħa tfuh. Dik ir-riħa tfuh mixar li mħabba l-ġenerożità li għandu jkollna aħna l-insara wieħed lejn ieħor. Ir-riħa tfuh ix-xemm, ir-riħa x-xam, ix-xom, ix-xemm, l-isem mhux Alla li huwa kontinwament qotja li jagħti lilu nnifsu il-ħin kollu, anki issa f'ibnu l-Għażiż. Sidi, x'għamilt li mulej, dal-ferħ ġodin qalbi ma nafx minn fejn ġej, minn dult qajt miegħek ma nafx kif imbdilt, bil-paċi u imħabba li f'qalbi nissilt. Kem tlift ħin mulej, irrid inkun tiegħek għal da żmien li ġej. Xi nismek intenni, insibek fil-pront, les dejjem tkellimni ġo qalbi fil-font. Li tħalt mulej ġewwa fija kif nista' dal-ferħ inżomm bis-salija
imlejtni bl-imħabba skur qatt ma nistrieħ qabel ma dressa fiħdanek l-erwieħ. Ya sidi, kull meta nisbalja, aħsin li din rasi, idejja u saqajja, aħsin nibdemmek l-għalija xerrit, biex nikseb il-ħajja ta' dejjem bid-dritt. Aħsin li ya sidi, kull meta nisbalja, fittex neħili minn fuqi dal-bajja, aħsin nibdemmek kolli kemm jien u ruħi żomm safja sal-aħħar ta' żmien. Alleluja. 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 Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħij u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħek. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfewhom lejn il-mulej. Niżuħajr li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqaru l-glorja tiegħek imma ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Eid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u raġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Eid imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla età itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara dik laħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawwin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Sidi Ġesu huwa ħaj. Alleluja. Sidi Ġesu huwa ħaj. Sidi Ġesu huwa ħaj. Sidi Ġesu huwa ħaj. Qed jgħix, qed jgħix, qed jgħix, qed jgħix, jgħix. Sidi Ġesu huwa ħaj. Alleluja, alleluja. Sidi
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-Kardinal Marju, l-Isqof Charles u Joe, l-Isqijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-erwieħ tal-familja Borġ illi joxbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Hija possibbli għandu bżonn jiftħilna moħħna biex naħseb rasna jrid jiftħilna biex nifhmu l-Iskrittura. L-ewwel wieħed jienta. Gregory Bateson li huwa saġġistu bniedem għaref min kollox kien inġinier, filosofu, psikologu, min kollox kien. Ħareġ b'affermazzjoni importanti ħafna qal aħna nikbru fl-intelligenza tagħna, fl-arfin tagħna tad-dinja billi naqbżu minn livell għal ieħor, u dak li konna nifhmu meta konna żgħar, imbagħad nifhmuh mod aħjar meta nkunu ikbar, imbagħad jerġa' meta nikbru nkunu anzjani nerġgħu nibdew inħarsu lejn il-ħajja b'mod ieħor. L-ogħla livell ta' kif aħna nistgħu nifhmu l-ħajja, l-ogħla livell ta' kif aħna nistgħu nifhmu l-esperjenza tal-eżistenza hija l-Iskrittura, l-għarfien tal-Iskrittura. Meta narfu l-Iskrittura narfu lil Ġesu. Il-mulej jagħtina li nixtiequ narfu l-Iskrittura. San Franġis d'Assisi kien jitolbu lill-mulej talba waħda biss. Mulej, ħud li kollox, ħallili ħaġa waħda li nixtieq nisma' l-kelma tiegħek. San Franġis d'Assisi. Min jaf ftit il-ħajja tiegħu jaf kemm kien bniedem intelligenti, jaf min kien. Mulej, ħud li kollox, ħallili ħaġa waħda. Ix-xewqa li nisimek fil-kelma tiegħek. Ix-xewqa li nħalli l-kelma tiegħek iddawwal li ħajti. Jew nitolbuh fit-talba tal-missierna biex iqanqal fina wkoll din ix-xewqa. Inkantaw flimkien. Sirna illi jien fis-sema ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li tritin kif fis-sema hekk dak fl-ard ħobsna ta' kuljum għatina int illum aħfrilna nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la daħħalniex fit-tiġrid iżda ħnisna mid-deni issirna li inti fis-smawi issirna li inti fis-smawi. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarix lejn tnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slim u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom. Ejjew ngħidu flimkien u bil-qalb ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mstiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqniex li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. A crown of thorns placed on his head. He knew that he would soon be dead. He said, "Did you forget me? Father, did you?" They nailed him to a wooden cross. Soon all the world would feel the loss of Christ the King before his hallelujah. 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 He hung his head and prepared to die, then lift his face up to the sky. Said, "I am coming home now, Father, to you." A reed which held his final sip was gently lifted to his lips. He drank his last and gave his Lord to glory. Hallelujah. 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 The soldier who had used his sword to pierce the body of our Lord said, "Truly, this was Jesus Christ, our Savior." He looked with fear upon his sword, then turned to face his Christ the Lord, fell to his knees, crying, "Hallelujah, hallelujah, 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 hallelujah."
took from his head the thorny crown and wrapped him in a linen gown. They set him down to rest inside the tomb. The holes in his hand, his feet and side. Now in our hearts we know he died to save us all from ourselves. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. 3 days went by, again they came to move the stone, to bless the slain with oil and spice anointing. Hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone. For Jesus Christ has risen. Hallelujah. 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 3 days went by, again they came to move the stone, to bless the slain with oil and spice anointing. Hallelujah. But as they went to move the stone, they saw that they were not alone. For Jesus Christ has risen. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal ma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Grazzi kbira lilkom ilkoll li ġejtu, numerużi ħafna dal-għodu, noqdu attenti kif noħorġu biex kemm jista' jkun inżommu distanzi bejnietna. U grazzi wkoll lil Marju li mhux biss fi żmien meta konna flimkien imma anke meta konna bil-magħluq kien jiġi anima hawnhekk il-qudisa ta' 8. U d-disa da jkun fis-7 ta' filgħodu u fis-7 ta' filgħaxija. Permettu li ngħid grazzi kbira lill-ushers li matul iż-żmien li konna magħluqin qabel u anki issa se jkomplu jieħdu ħsieb it-temperatura kif ukoll jenukom titlu biex inżommu ir-restrizzjonijiet li talbuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
il-ġurnata tajba. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Tu sei via la verità. Tu sei la nostra vita, camminando insieme a te, vivremo in te per sempre. Jesus Christ, you are my life. Alleluia, alleluia. Jesus Christ, you are my life. You are my life. Alleluia. Jesus Christ, you are my